Servizz tal-linja ġi bomba, servizz tal-linja ġi bomba, x'kumdita, thank you e muchos gracias. Veru li lajna grazzja, meta waslu l-arriva jarriva. Iva, dan u l-aħħar isem li ironikament qed jingħata għall-Arriva. F'dawn il-ġimagħtejn minn kemm ilha topera l-Arriva kienu rrappurtati diversi inċidenti involuti fihom karozzi tal-linja. Fost l-aħħar serje ta' inċidenti kien hemm wieħed f'Taslima tal-linja waħlet meta minn triq Rudolfo kienet ser tikser għal triq l-Imnabat. Baslins ħodor ġew bomba, il-baslins ħodor ġew bomba, isna l-Libja ta' żmien il-Gaddafi. Kawża ta' dan, it-traffiku nġema fit-triq prinċipali fejn minn Taslima karozzi tal-linja imorru għal Paċeville. F'każ ieħor dalgħodu għal ħabta tad-disa, karozza tal-linja tal-Arriva, Articulated Bus, waqfet fit-triq ix-xatt tal-Gżira, eżattament quddiem id-daħla l-Manuel Island. Bit-traffiku nġema wkoll sa triq Testa Ferrata u t-toroq tal-viċin. Bis-sewwieqa maqbuda fit-traffiku, fis-sħana li qed tagħmel issa ma naqsux it-tpaqpiq u l-insulti lejn l-Arriva. Fost dawk li marru minn taħt bis-sitwazzjoni kif inhi, hemm l-uffiċjali tas-Sigurtà tat-Transport Malta li nħarġitilhom notice ta' stop leave sakemm is-servizz ta' Arriva jibda jopera kif suppost.